L-istorja li jmiss li se naqra mill-ktieb mill-istejjer tar-Roni tal-Professur Joe Friġġieri jisimha Il-Bandli. Il-Kumitat Ċiviku kien ilu jtella u jniżżel x'għandu jsir mingħalqa ftar fir-raħal biswit il-kappella qadima ta' Santa Genoveffa. F'din l-għalqa dari kienu jmorru l-bdiewa jaraw il-mos. Imma meta fetħu t-triq mad-dawra tar-raħal u bnew id-djar il-ġodda l-arajjes, il-bdiewa ma baqgħux imorru u l-mos ma darux aktar. Minn snin l-hawn l-għalqa imtliet bix-xewk u kull min kellu forn qadim jew friċċ imsadda jew loki mkisser jew saqqu jew magna tal-ħasil kien imuru għaddabu minn ħafna drabi fis-satra tal-lejl, imma ġieli wkoll fid-dawl tax-xemx, bla biża' jew mistħija, daqs li kieku l-post kien miżbla jew radam uffiċjali. Kien għalhekk li l-Kumitat Ċiviku iddeċieda li jisma' mingħand in-nies x'ixtaqu li jsir mill-għalqa ta' biswit il-kappella ta' Santa Genoveffa. Xi wħud ridu jagħmlu ġniem funtana f'nofsu, oħrajn piċċ tal-boċċi, imma l-maġġoranza donhom xtaqu li t-tfal ikollhom fejn jilagħbu. F'kemm li ngħidlek l-art tnatfet mix-xewk u l-imbarazz, twaħħlu l-bandli, ir-rota u ż-żurzieqa u ġie l-Ministru biex jikxef il-lapida u l-kappillan biex iberika. Jekk toqgħodu kwieti, għada nieħodkom il-bandli. Wiegħed ir-Roni lill-uliedu qabel ħareġ għax-xogħol. Uliedu ġabu ruħhom eżatt kif kienu jagħmlu fil-ġranet l-oħra. Imma l-għada wasal u r-Roni rikkeb liż-żgħira fuq daru, ġiel lit-tewmin jimxu quddiem, waħħal iċ-ċinka ma' il-kelb, rabat it-tarf l-ieħor maċ-ċintorin biex ma jħrablux u telaq pass maġġel lejn il-bandli. Il-ġdid jiġbed in-nies u bejn għax kien is-sibt u bejn għax ħarġet ġurnata sabiħa wara x-xita, ħdejn il-bandli inġabret folla kbira. Donnu r-raħal kollu bi ħġaru kien iddeċieda li jmur jitbandan. Wara sija fil-kju, ir-Ron irnexxielu jtella lit-tewmin fuq ir-rota u għenhom jitilgħu l-ewwel tarġa tas-sellum tal-ħadid li jwassal sal-quċċata taż-żurzieqa. Issa kien jonqos iż-żgħira. Ir-Roni kien sejjer biha lejn iċ-ċaqlembuta meta il-kelb raqattu iswed igerfex qalb il-weraq taħt siġra tal-oleandru u telaq jiġri biex iħebb għalih. Ir-Roni ħarab għal warajh. F'nofs triq iddobba daqqa ta' bandla fuq widintu x-xellugija u spiċċa minxur fl-art taħt il-lapida li kienet għadha kemm inkixfet. In-nies li rawh infaqgħu jitqu, imbagħad erba' minn marru jagħtuh l-għajnuna. Ir-Roni għamel ta' berruħu ma ġralu xejn u qam mill-art nofsu sturdut. Meta reġa' sab ruħu waħdu, inxteħed bil-qiegħda fuq bank tal-injam, ħareġ maktur mill-but u rassu ma' widintu. Kif qam biex jitlaq, resaq fuqu Tony il-postman. Hemm fejqad bil-qiegħda, Ron, staqsih bid-daħqa. Ir-Roni dawwar rasu u ra li kien mimli żeba. Ħares lejn il-bank u lemaħ tabella bil-kitbiet wet paint marbuta miegħu bil-fildi ferru. 4 passi bogħod il-qattus l-iswed reġa' kien qed igerfex taħt is-siġra tal-oleandru. It-tewmin kienu qed jitlewmu min jitla l-ewwel fuq it-żurzieqa u ż-żgħira kienet qed tiekol il-ħamrija ħdejn iċ-ċaqlembuta. Il-kelb ma kien jidher imkien.